Bil-fors kellna nagħtu priorità lis-saħħa tal-poplu Malti u Awċi, hekk iddikjara l-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela waqt intervista fuq One Flejt. Il-Prim Ministru Abela qal dan brabta mad-deċiżjonijiet li l-Kabinett ħad din il-ġimgħa fejn b'mod unanimu ddeċieda li ma jeħtlux f'pajjiżna bastimenti ta' qdiet mhux governattivi jew dawk li ma jtajru l-ebda bandiera. Dr. Abela fisser kif dawn id-deċiżjonijiet ma ttieħdux fuq bażi razzjali. Mhijiex xi deċiżjoni li ttieħdet għabbażi ta' deċiżjoni li għandha xi motivazzjoni razzjali. Dik hija indubitata u għalhekk nikkondanna u niddiżapprova minn kwalunkwe kliem illi seta' jingħad illi jista' jqajjem sentiment razzjali. Il-Prim Ministru elenka miżuri fejn fihom ġie ristret li vjaġġar kemm għal Maltin f'pajjiżna u anke għal turisti li jixtiequ jivvjaġġaw lejn pajjiżna. Din hija miżura li għamilna ma' kull min ġej lejn Malta mid-dinja kollha, jekk hu ġej mill-Awstralja, jekk hu ġej mill-Amerika, jekk hu ġej mill-Italja, jekk hu ġej mill-Ingilterra. Kellna restrizzjonijiet anke l-Maltin stess, Malti llum ma jistax jaqbad u jsifer barra u jiġi lura, dawk huma realtajiet. Il-Prim Ministru qal li dawn l-aħħar deċiżjonijiet ittieħdu fl-aħjar interess tal-poplu Malti u Awċi kollu. Kellna niġu f'sitwazzjoni fejn se naslu. Se naslu bejn li nagħtu priorità lis-saħħa tal-poplu Awċi u Malti, jew nagħtu dik il-priorità nwarbuha fil-ġenb u ngħidu hemm prioritajiet oħrajn. Għaldaqstant aħna fl-aħħar mill-aħħar il-Gvern tal-poplu Malti u Awċi bil-fors li kellna nagħtu l-priorità lis-saħħa tal-poplu Malti u Awċi dak huwa d-dover li aħna fdati bih. Il-Prim Ministru reaġixxa wkoll għal 3 każijiet ta' mwiet li kellna matul l-aħħar ġimgħa relatati mal-COVID-19. Filwaqt li esprima l-kondoljanzi lil qraba tal-pazjenti, il-Prim Ministru aċċenna għal ħidma li saret sabiex in-numru ta' mwiet u każijiet jibqgħu baxxi. Ħarisna lejn x'kienet jiġri f'pajjiżi oħrajn u ħrabna niġru qabel bdiet dik it-tellieqa f'pajjiżna. U bekk kellna dan il-vantaġġ li ma qadniex ngħidu xejn mhu xejn mbagħad wieħed issa jara u nirreaġixxu skont ma jinqala, imma konna proattivi, antiċipajna dak li seta' jiġri ħadna l-miżuri kollha minn aspett ta' organizzazzjoni. Fosthom kien hemm miżuri soċjali għal ħaddiema, in-negozji u l-familji Maltin li ġibdu lajn tal-esperti tal-Fond Monetarju Internazzjonali. Mistoqsi dwar din ir-reazzjoni pożittiva, il-Prim Ministru spjega li dawn il-miżuri setgħu jiġu implementati grazzi għall-impenn tal-ħaddiema u n-negozji ta' pajjiżna fl-aħħar snin. Sostna kif dawn il-miżuri soċjali kienu mezz ta' kif il-Gvern jirritorna l-fiduċja li għandu lejn in-negozji u l-ħaddiema Maltin. Kif bl-istess mod kienu huma li kabru l-ekonomija tagħna, illum l-ekonomija tagħna titpatti lura turi dik il-fiduċja biex malli niġu lura n-normalità, il-businesses kollha tagħna, n-negozji tagħna jkunu up and running, naħarbu niġru mill-ewwel il qudiem. Dawn iċ-ċirkostanzi partikolari li llum fihom qed niċċelebraw jum lejt, il-Prim Ministru qal li rġajna skoprejna valuri importanti, speċjalment dawk tal-familja u li naħsbu f'xulxin. Ma tiġ tara xi jien għandi 30 sena u jien b'saħħti u jiena l-coronavirus mhux se jagħmel li xejn, allura tgħid mela ħanagħmel dak li nixtieq. Imma ma taħsibx min għandu 80 sena. Dak huwa dak li rġajna rriskoprejna li jien irid naħseb fija ma rrid naħseb ukoll l-azzjoni tiegħi x'impatt negattiv jista' jkollha fuq persuna li s-saħħa tagħha hija aktar fraġli minn tiegħi. Il-Prim Ministru Robert Abela temm jgħid li għandu fiduċja fil-poplu Malti u Awċi kollu. Jiena għandi tama u fidi kbira, fiduċja kbira, illi se nibqgħu mixjin il-qudiem inkomplu nsaħħu lil pajjiżna bħala poplu Malti u Awċi wieħed u verament gburi bil-poplu tagħna kemm wera valuri sbieħ u kemm wera solidarjetà ma' xulxin f'dan il-mument partikolari. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.